L-għodwa tajba l-kulħadd insellmu lilkom hawnhekk preżenti f'dan is-santwarju u lil dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tat-televiżjoni jew il-mezzi soċjali tas-santwarju. Infakkarkom li hawn żewġ saċerdoti disponibbli għal qrar. Wieħed fil-konfessjonarju, fis-sagristija, fil-knisja u l-ieħor fil-kamra tal-qrar fis-sagristija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Iż-żerrija tal-kelma. Alla tagħna mhux mutu. Alla li jitkellem, jikkomunika. Jikkomunika b'mod li dik il-kelma kapaċi tagħti il-frott, tagħti il-ħajja. Nofru l-Quddisa Ruħ Marija Gambin Bonello, Tona Xerri Geraldo Paċ, Esmeralda, Ġuża Wiġi Zammit u Mario Gawċi. Ħuti ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibda ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emin billi ħallejt id-dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet. Paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk u natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-oli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq tajba u tgħinhom biex jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqar li hu nisrani ibiet minnu dak li jtebba dal-isem u jfittex biss dak li jagħmillu l-ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smawwiet u ma jerġax lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tinbet u tagħti ż-żerriegħa lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol, hekk jiġri minn kemmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u temm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Iż-żerriegħa waqgħet fart tajba u għamlet il-frott. Iż-żerriegħa waqgħet fart tajba u għamlet il-frott. Inti żżur l-art u saqqiha u tanija bil-ġid tiegħek. Il-wied ta' mimli bl-ilma, il-qamħ tagħhom ħejjejtilhom. Iż-żerriegħa waqgħet fart tajba u għamlet il-frott. Hekk intħejjija, issa irradiet u twitti t-tub tagħha. Bl-irxiex jitrattaba u tberkilha iżrieraħ. Fawwart is-sena bit-tjubitek, triqatek bil-ġid joħtru. Iż-żerriegħa waqgħet fart tajba u għamlet il-frott. Joqtru bin-nida l-merat tad-deżert u bil-ferħ jitħażmnu l-għoliet. Il-merat jintlow bl-imrieħel, il-widien jinksew bil-qamħ. Jajtu l-koll u jgħamnu bil-ferħ. Iż-żerriegħa waqgħet fart tajba u għamlet il-frott. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jiena għadni persważ li jitbatijiet ta' issa m'għandhom xejn x'jaqsmu mal-glorja li għad trid tidher fina. Il-ħlejja kollha qegħdin jistennew ħerqana ir-revelazzjoni ta' Wlied Alla. Għax il-ħolqien jinsab taħt il-fruwa, mhux minn rajh imma minħabba dak li xaħtu taħta. Bittama li ħlejja huma wkoll għad ikunu meħluża mill-jasar tat-taħsir u jiksbu l-ħelsien tal-glorja ta' Wlied Alla. Aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu s'issa jitnied bl-uġigħ tal-ħlas u mhux u biss imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt nistennew l-adozzjoni ta' wlied, il-fidwa ta' ġisimna. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħaj lill-Alla. Umu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Iż-żerriegħa hi l-kelma ta' Alla u l-bidwi hu Kristu. Kull min isib lilu għandu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek. Dakinhar Ġesu ħareġ mid-dar, mar f'xatt il-baħar u qgħad bil-qiegħda hemm. U nġabru madwalu folol ekbar ta' nies li kellu jitla' fuq dgħajsa u jinżel bil-qiegħda ġewwa fija. In-nies għadu l-koll wieqfa max-xatt u beda jkellimhom fuq bosta ħwejjeġ u jgħallimhom bil-parabboli. U qalilhom: darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. U għaw jiżra xi żerriegħat waqgħu mill-mogħdija, ġew l-għasafar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fart kollabrat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kienx fonda. Iżda mbagħad telet ix-xemx u nħarqu nixfu għax ma kellhomx xeruq.
Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħonoqhom. Imma oħrajn waqgħu f'art tajba u għamlu l-frott minn 100, minn 60 u minn 30. Min għandu widnejn ħajjisma'. Resqu lejh id-dixxiepli u staqsew għaliex tkellimhom bil-parabboli u weġibhom għax lilkom ingħata li tarfu l-misteri tas-saltna, iżda lilhom dan ma kienx moti, għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll, iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak illi għandu. Jien għalhekk inkellimhom bil-parabboli għax iħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux. U hekk iseħħ fihom il-kliem tal-profeta Iżajja li qal: tisimgħu kemm tisimgħu ma tifhmux. Tħarsu kemm tħarsu ma tarawx. Għax il-qalb ta' dal-poplu twebset. Kienu tqal biex jisimgħu b'widnejhom u għalqu għajnejhom li ma jmorrux jaraw b'għajnejhom u jisimgħu b'widnejhom u jifhmu b'moħħhom u hekk ibidlu ħajjithom u jien infejjaqhom. Intom iżda ħenjien għajnejkom għax qegħdin jaraw. Ħenjien widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom. Bosta profeti u nies ġusti xtaqgħu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Mela isimgħuha intom il-parabbola ta' dak li ħareġ jiżra. Kull min jisma' l-kelma tas-saltna u ma jifhimiex, jersaq il-ħażin, jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. Dan huwa dak li nżera fil-mogħdija. Dak li nżera f'art kollha blat. Huwa dak il-bniedem li jisma' l-kelma jilqaħħa bil-ferħ minnu fih, imma eruq ma jkollux fih innifsu għalhekk ftit idum imbagħad jiġi fuqu l-għawġ jew isib min iħabbtu minħabba l-kelma u malajr jitfixkel. Dak li nżera qalb ix-xewk huwa dak li jisma' l-kelma talla imma l-ingwiet żejjed għal ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibda għal ġid tal-art joħonqulu l-kelma li għalhekk dil-kelma ma tagħmilx frott. Dak imbagħad li nżera f'art tajba huwa dak li jisma' il-kelma u jifhimha u jagħmel il-frott minn 80, min 60 u l-ieħor 30. Il-kelma tal-mulej tifħi lilek Kristu. Wieħed mill-akbar kapaċitajiet li għandu l-bniedem huwa li jikkomunika. Aħna għandna mod ta' relazzjoni li bija mhux biss inħallu lil min jifhimna, imma li aħna nkunu nistgħu nifhmu l-ħaddieħor u nikkomunikaw ma' ħaddieħor. Fil-fatt għandna żewġ modi ta' kif nikkomunikaw. Hemm il-verbal language u non-verbal. Non-verbal teżisti ħafna bejn dawk li jkunu qrib xulxejn. Pereżempju t-tifel jidħol id-dar, ommu tħares f'għajnejh, ma jgħid xejn u di tgħidlu int għandek xi ħaġa. U x'veru. Non-verbal language. Imma mbagħad hemm il-komunikazzjoni permezz tal-kelma. Illi jiena nista' nesprimi dak li nkun qed inħoss għaddejja jew għaddej minnu. Il-kelma talla llum, il-Bibja llum qed tkellemna dwar il-kelma. Illum bdejna l-kapitlu 13 tal-Vanġelu ta' San Mattew. Fil-ħdut li ġejjin se nsibu il-parabboli tas-saltna. Ġesu ixebbaħ is-saltna talla ma' siġra kbira, ma' żerrija ċkejkna. Illum is-saltna talla dawk li jiltaqgħu malla, dawk li jilqgħu lill-Alla huma mxebħin ma' bidwi
li ħareġ falqa u xeħet iż-żerrija. Qed jitkellem b'mod metaforiku. Minu l-bidwi, x'in iż-żerrija? Fejn il-qalb tagħna? Fejn il-kelma? Ħammorru bil-mod. Il-bidwi kien ġeneruż, għax Alla tagħna ġeneruż. Ejduli min minnkom jara l xi ħadd mill-bdiewa tagħna wara li jkun xtara ż-żerrija jew ġabar iż-żerrija jaqbad bil-pala tidu, nimmaġina pala tgħid kbira ta' wieħed mill-bdiewa tagħna u b'abbundanza jitfa kontinwament iż-żerrija u kullimkien. Għaliex kontinwament? Il-parabola tibda wieħed bidwi ħareġ jiżra u l-verb fl-oriġinal huwa verb li ma jintemx, għadu jiżra. U fejn jiżra? Kieku jien niżra fejn l-ħamrija. Ma niżrax għal-plolliq, ma nibżrax fuq il-blat, ma niżrax fej il-ħamrija mhix fil-font, għax ngħid di se tmut, mhix se tieħu l-ħajja. Alla tagħna tant ma jagħmilx preferenzi, tant jistma' l-kulħadd li ż-żerrija tiegħu jagħtiha lil kulħadd. Jiġifieri l-kelma tiegħu jiżraħħa għand kulħadd, anke għand dak il-bniedem li jagħlaq il-bieb. Impressjonanti dak li qed jgħid il-profeta fil-bidu. Ħarsu lejn dan il-pulptu post floli fil-Knisja, bħalmu l-post fejn qiegħed jien ambone, hekk kif isser, mill-oli tinżel il-kelma talla, ma xi xebbaħa. Xita, tinżel ix-xita mis-sema. Tinżel fl-art. Imma xin ixxarrab il-ħamrija u l-art, dik l-art ma tibqax kif kienet qabel. Tinżel mis-sema l-kelma talla, mhux minn min jipriedka, mhux għal garanziji jew it-tjubija ta' dak li jismaħħa, mhux għax il-Vanġelu tal-lum sabiħ u ta' għada ma nifmux, le, għax dil-kelma taħdem dejjem mill-oli, għax Alla tagħna l-oli niżel. Minu dik il-kelma, dik iż-żerrija li niżlet? Huwa Ġesu li niżel biex jagħti l-kelma tiegħu. Jagħtiha lil kulħadd. U għalhekk hawn 4 possibiltajiet, 3 fejn iż-żerrija ma tinbietx, jew jekk tinbet tinxef bix-xemx, jew jekk tinbet qalb l-ollieq u allura l-preokkupazzjonijiet tal-ħajja jifgawna. Mhux hekk jiġri noħorġu mill-quddiesa fuq ex kienet il-kelma talla, kif se ngħix il-kelma talla, x'qal li Ġesu illum. Imma hemm f'min tagħmel il-frott, 160 jew 30. Irrelevanti hux 30 jew 100, l-aqwa li inti se tasal. Impressjonanti li dawn iċ-ċirkustanzi ta' żerrija li ma tinbietx hija l-ħajja tagħna. Xi kultant jien ma nifhimx. Ngħid il-Vanġelu fuq ix-kien. Għadni qed naħseb fuq il-partita tal-bieraħ. Għadni qed naħseb fuq x'ġara l-bieraħ. Fuq ix-kien il-Vanġelu. Fuq ix. Ma li bdejna l-Vanġelu u l-qassis għalilna ilmulej magħkom waħnedna u miegħek ukoll għamilna 3 slaleb. Qabel ma s-saċerdot ma ribus il-Bibja. Fuq moħħi irrid nifhem. Qalbi, sidri biex nilqa' xoftejja xirrid inxandar. Il-mart, il-lulid, il-dawk in-nies li m'għadhomx jemmnu, il-tal-qrib u l-tal-bot, inwassal il-kelma talla, kma twassalx il-valurint, min se jwassal? Ħanispiċċa. San Pawl dejjem jagħmlilna kuraġġ. Għax dil-kelma tiġi meta inti qiegħed sewwa imma meta inti qiegħda ħażin. Dil-kelma tasal fil-ħajja tiegħek meta inti għadek tfal, għadek adolescenti, teenager, żagħżugħ fil-bidu ta' żwieġ, fil-bidu tas-saċerdozju jew fl-aħħar bracket tal-ħajja tagħna. Dejjem tiswa. Dejjem għandi bżonna. U San Pawl jgħid hekk. Isimgħu huwa il-kelma li trid tinżara f'qalbna. Ħuti jien perswas. Isimgħu San Pawl. Jien ċert.
li tbati jittissa. Dak li għaddejja minnu issa, dak li għaddej minnu issa, mandu xaqsam xejn mal-glorja li għatti derfina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollu, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier li bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina. Mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq bil-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum jum u weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben. U tkellem fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistaqar ma' mudja waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ejju issa nitolbu l-Ispirtu Santu. Dak Alla li qalilna fejn 2 jew 3 miġbura fis-smien qiegħed hemm. Ejja Spirtu Qaddis, imla bil-qawwa tal-kelma li ma tagħtix id-dinja lill-Papa, il-Papa Ljun, il-Isqof tagħna Anton. Illum qed jagħmlulna appell anke permezz tal-Isqof tagħna biex indaħlu jdejna fil-but u ngħinu lin-nies li għaddew mit-terremot. Żewġ pajjiżi importanti, Venezuela, Filippini. Mhux miżejjed jien irrid nagħti biex imbagħti. Miżejjed ma nweġġax. Inweġġa meta nagħti minn dak li għandi bżonn biex naqsmu ma' ħaddieħor. Jalla l-poplu Malti wawċi jibqa' jkollu din il-ġenerożità. U jekk il-Maltin u l-Awċin huma ġenerużi, l-insara rridu jkunu dawk li jagħmlu il-karità nisranija. Nitolbu. Ismana nitolbu. Il-marit kemm hawn minnkom li qed tarawna mid-dar, oħran mill-isptar, fid-djar tal-anzjani, morda, forsi għamiltu lejl bluġieħ, tajtu biex xi ħadd jismakom, it-tobba, l-carers, dawk li jieħdu ħsieb l-anzjani. Nitolbu għal marit fid-dar u fl-isptar u nitolbu biex da s-santwarju jibqa' jkun għajn ta' fejqan maħfra u serħan fis-sagrament tal-qrar. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier illi jista' kollox. jilqamu lej bil-idej bis-sagrifiċċju għat-tifqir u glorja ta' ismu għat-tiġir tagħna tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ħares mulej lejn dawn l-offerti li dawn il-familji il-Knisja tiegħek qed tagħmillek għamel lill poplu tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex nikbru fil-qdusija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej Niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. kif sewwa u xira. Sewwa xieraq mulej Missier Qaddis tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna. Dejjem u kullimkien inroddulek ħaj. Int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja. Battilna l-libnek il-waħdini biex jifdina. Rittu isir bniedem bħalna f'kollox bin barra fid-dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li aħna konna tlifna minħabba id-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, smewwiet u l-art mumija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata u minn rajħi bati għal-ħobs, radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċ. Reġa' radd il-ħaj tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxantru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xogħbok tilqana qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba mal-Papa Ljum, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija Bonello Gambin, Tona Xerri Geraldu Paċ, Esmeralda, Giusa Luigi Zammit, Mario Gauci. Dawk li mietu dan il-lejl, Stella Tart. Nitolbu għas-saċerdot Dun Manuel Bonello li kien jħossib il-Knisja ta' Pinu f'Melbourne, l-Awstralja, l-ewwel anniversarju mill-mewt tiegħu. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek ħenna għalina l-koll nitolbuk
għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħru insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-kelma saret laħam u Ġesu kellimna kif se jkellimna bl-Ewkaristija tawliet li aħna namlu l-qalb u nitolbu missierna. Itqaddes ismek, jisaltar, ikun li trid fis-sema enta fl-ard. Ħobsna l-lum, għatina l-lum. Għafrilna l-nubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalik. U La taħannix fit-tiġridi. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tijak il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull xorta tankwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apposti tijak nħallilkom islim, natikom islim tijaj tħarix lejn dnubietna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, rappreżentata f'dawn il-familji. Għatja skiem laqda li jintrid fija. Intli tgħix fis-Santa għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Mija ukoll. Għatu l-paċi xulxin. Nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin u ngħidu flimkien ħaruf Talla. Itneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu il-ħaruf Talla. Dan hu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna l-dilikla tal-ħaruf mulej. Mulej ma jisħoqlix tidħol taħt is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejta. Ġisma, qudiem ta' Kristu jaħarsuna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Issa fi skiet. Kejjew fi skiet broddu ħajli mulej għal din l-Ewkaristija. Ix-xahar ta' Lulju huwa x-xahar tad-dem ta' Kristu. Dem ta' Kristu aħsilni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Ilma tal-kustat ta' Kristu naddafni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu, irċevejna mulej id-doni tiegħek. Nitolbuk nersqu sikwit lenda s-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna, Amen. wara l-Quddisa se ngħidu 3 Ave Marijiet. Mhux biex inkunu għednihom hawnhekk, biex intom teħduhom magħkom u ngħiduhom fil-familja. Hekk talbet il-Madonna minn hawnhekk lill-Karm Nigrima, nitolbu għal xurxin, namlu l-ġid lil xurxin. U fl-aħħar min irid minnkom mument żgħir nidħlu fil-kappella fejn hemm il-kwadru li jikkomunika l-kelma lill-Karm Nigrima. Intom ħerġin mill-Knisja in familja qed jagħtukom littra ngħidula l-bullettin issa marbut mal-festa tal-Madonna tal-Karmnu li se ngħixu fis-16 ta' Lulju li tatna il-labtu imqaddes. U allura hemm it-tarif tistgħu tieħdu kopja intom ħerġin. Ippubblikajna l-kalendarju naf li hawn l-emigranti hemm wieħed format żgħir u ieħor kbir anke bl-Ingliż għall-emigranti tagħna. Tistgħu tirċevuh takkwistawh mill-ħanut tas-souvenirs. L-erba' il-Knisja tiftaħ fl-4:30. Il-11 l-erba' tal-Madonna. Nagħlqu fl-10 ta' bil-lejl. Niġu f'ħinijiet li rridu, ma fis-6 nieqes kwart ikun hawn ir-Rużarju ġibu l-kuruna ta' Rużarju għal paċi. Hawnhekk din id-darba flimkien mal-parroċċa tal-Munxa. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja Marija, il-mulej miegħek, il-binti fost il-nisa, il-birek il-frott tal-ġudija Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost il-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost il-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Insalmula bil-qalb flimkien. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħaj il-Alla.